Xogħol il-gvernijiet huwa joħolqu l-kundizzjonijiet għas-settur privat biex joħolq l-impjiegi. Il-gvern għandu jassigura li l-klima ekonomika u finanzjarja fil-pajjiż tkun waħda li tgħin is-settur privat jikber u joħloq impjiegi ta' kwalità. Dan qalu l-Prim Ministru l-mexxej tal-partit Laburista Joseph Muscat waqt li kienet jindirizza l-Kungress tas-Soċjalisti Ewropej f'Ruma. Il-Prim Ministru mexxej Laburista qal li l-partiti progressivi kapaċi jmexxu l-finanzi u l-ekonomija l quddiem. Ekonomija soda għandha tkun ibbażata fuq tmexxija finanzjarja bil-għaqal u li twassal lejn tkabbir ekonomiku. Il-Prim Ministru sostna li l-politika progressiva hija kruċjali għan-negozji. Fl-indirizz tiegħu lill-Kungress tas-Soċjalisti Ewropej, il-Prim Ministru qal li l-preżenza tant Prim Ministri waqt dan il-Kungress juri b'mod trasparenti u minn qabel li jekk is-Soċjalisti jġibu maġġoranza fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Martin Schulz se jkun il-kandidat għall-President tal-Kummissjoni Ewropea.